Kull meta l-poplu Malti wawġi ta' fiduċja lil Partit Nazzjonalista biex imexxih, Malta rebħet. Rebħet meta ġibna l-indipendenza, meta modernizzajna l-pajjiż wara l-1987, meta tħallna fl-Unjoni Ewropea u meta ssieħbet fiż-żona Ewro. Għalhekk iridu nerġgħu nirbħu l-fiduċja tal-poplu Malti wawġi. Sabiex impoġġu lil bniedem fiċ-ċentru tal-politika tagħna biex jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Jiena ġewwa djarkom battilkom bil-miktub dak li jiena qiegħed nipproponi. Ma battilkomx leaflet flajru, imma leaflet li fih 10 punti ċari dwar fejn jekk intkom tatuni l-fiduċja nixtieq nieħu lill-partit tagħna. Ir-realtà hija illi meta jkollok partit b'saħħtu, iva jista' jkollok oppożizzjoni b'saħħitha, jista' jkollok gvern alternattiv. Għalhekk iridu ninaqdu, niġġeddu u nirnexxu biex jirbaħ il-Partit Nazzjonalista, biex tirbaħ Malta.